Aktar minn 900 student qed jattendu għal klassijiet ta' reviżjoni bla ħlas bħala parti mill-iskema ta' garanzija żgħażagħ. One News tkellem ma' Kristina Sammut, waħda mill-għalliema f'dawn il-klassijiet ta' reviżjoni, illi spjegat kif dawn il-klassijiet bdew jiġu organizzati fl-aħħar 5 snin fejn studenti li għandhom bejn il-15 u l-24 sena li ma jkunux għaddew mis-sessjoni ta' Mejju fl-eżamijiet tas-sekk ikollhom iċ-ċans li jattendu għal dawn il-klassijiet fis-sajf bi preparazzjoni għas-sessjoni ta' Settembru. Dawn ir-revision classes bażikament huma sezzjonijiet ta' lezzjonijiet għall-istudenti li ma jkunux għaddew minn low levels bħal Malti, Ingliż, Matematika, Fiżika u Bioloġija. Illi fihom l-istudenti jingħataw l-opportunità illi jġibu l-grad mixtieq f'wieħed minn dawn is-suġġetti. Komplet tispjega kif huwa ta' sodisfazzjon kbira lihom meta jirċievu li l-istudenti jkunu għaddew mill-eżamijiet li jerġgħu jippruvaw f'Settembru wara sessjonijiet intensivi ta' reviżjoni. Għandna 5 ġimgħat intensivi li jibdew mill-aħħar ġimgħa ta' Lulju sal-aħħar ġimgħa ta' Awwissu, milli fihom nagħtuhom diversi karti tal-eżamijiet b'xejn fejn l-istudenti jkunu jistgħu jsaħħu l-ħila f'wieħed minn dawn is-suġġetti. Apparti minn hekk, l-iktar ħaġa importanti f'dan kollu huwa r-riżultat. Aħna jkollna diversi riżultati ta' suċċess illa għaliex l-istudenti jibatuna l-emails fejn jikkonfermaw ir-riżultati li jkunu ġabu u dak huwa wieħed mill-ikbar sodisfazzjon li aħna jista' jkollna hawnhekk. Intant minn mindu bdew dawn il-klassijiet aktar minn 2600 student irnexxilhom jgħaddu mill-eżami tar-resit permezz tal-lezzjonijiet li attendu. Diversi studenti li tkellimna magħhom esprimew apprezzament lejn ix-xogħol li jagħmlu magħhom l-għalliema. Tinħossom tajjeb ħafna għaliex irid nimprovja l-marka tiegħi aħjar u biex iġib ir-riżultati li nixtieq. Huma vera preparati, qed jgħallmuni vera tajjeb u nispera jmur tajjeb. Daw il-courses huma utli ħafna, napprezza ħafna li huma ta' ħafna sejjat u diversi drabi fil-ġimgħa. It-teachers jidhru li għandhom ħafna esperjenza u jiddi li huma studenti li għandhom ftit iktar problemi minn oħrajn fl-istudju u ninsabu tajjeb ħafna.